ħanquh tal-aħħar għax jaf ma terġgħux tarawh. Kien dan kliem ittobbaw l-infermiera lill-ġenituri ta' Lyden Lee Pace, tifel illum għandu 11-il sena u li mit-twelid kellu 3 problemi tas-saħħa. Sissa, it-tifel għadda minn 12 l-operazzjoni differenti. Net News iltaqa' ma' Jozen Paġdalli, Lyden Lee, li spjegatilna dwar il-problemi ta' saħħa li bina għaddej minnhom. L-ewwel waħda kienet tal-qalb li tarbatim tela ġewwa Londra. Għax hawnhekk ma jintamlux l-operations. U saqaj għadda minn operations ukoll imma u Malta u sabaqanna tal-speech x'kellu problemi fl-speech fil-ħalq. Tifel li minkejja n-numru ta' operazzjonijiet li għadda minnhom minn età daqstant żgħira għandu kuraġġ kbir u dejjem bitbissima fuq wiċċu. It-tifel huwa fighter. Tista' tgħid minflok nagħtuh kuraġġ aħna jagħti kuraġġ lilna. Lill-ġenituri tiegħu jgħidilhom li għall-milied ma jridx rigali li fl-bambin jgħinu biex jitkellem ċar. Madankollu hu qalilhom li jekk hemm xi ħadd iżjed marit minnu ifejjaq lilu l-ewwel. Jozen sostniet li l-familja qed tgħaddi minn tbatija kbira, iżda sostni li l-aqwa li l-familja tkun waħda maquda biex flimkien ikunu jistgħu jiġġieldu d-diffikultajiet li jsibu qudiemhom. Il-familja tgħaddi minn tbatija kbira, però irrid ikollok il-kuraġġ. Trid tkun hemm għalihom. Ma tistax tgħid x'ġarali u tieqaf hemm. Id-tbatija hemm ħatiqpa', però inti trid tkun il-bastun tagħhom. Il-kuraġġ. Jekk ma jkollokx il-kuraġġ, ħadbati. Għax meta inti tgħaddi tara tifel, naħseb kulħadd jixtieq li tfal tiegħu mhux li ma jgħaddu minn xejn, imma mhux li jbagħtu aktar milli tbagħti l-omm u l-missier. Fl-aħħar, Jozen għaddiet messaġġ lil dawk li qed jisimgħuha. Il-Maltin u l-Awċin mill-ftit li jistgħu jagħtu jgħinu lill-batut. Jozen tgħid li kieku l-istrina mhix hemm ċertu operazzjonijiet barra minn Malta ma jistgħux isiru minħabba l-ispejjeż li jġibu magħhom. L-istrina qed ittaffi ftit mid-tbatija li dawn il-familji jkunu għaddejjin minnhom. Iżda biex isir dan hemm spejjeż enormi u bekk l-appellu biex l-għada tal-miliet il-poplu Malti Wawċi jerġa' jkun ġeneruż biex jagħti tama lil Lyden Lee u mijiet ta' persuni oħra bħalu.